Stħarriġ ikkummissjonat mill-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu sab li 48% tan-negozji Awċin esperjenzaw titjib bejn Lulju u Settembru tal-2025. L-istħarriġ li sar online ikkonkluda li din ix-xejra pożittiva kienet sostnuta mis-suq barrani, b'aktar minn 65% tal-parteċipanti raw effett pożittiv mit-turisti barranin. Kienu 11% biss li rappurtaw impatt negattiv. L-istħarriġ li fost oħrajn ipparteċipaw fih ristoranti, aġenziji tal-ivvjaġġar, lukanti u operaturi ta' trasport kejjel ukoll l-effett tat-turiżmu domestiku. Dwar is-suq domestiku ingħad li r-riżultati kienu aktar stabbli. Ir-riżultati juru li 57% tan-negozji Awċin jemmnu li n-negozju mit-turisti Maltin ma ħalla l-ebda impatt sinifikanti fuq il-prestazzjoni tagħhom. Min-naħa l-oħra 30% qalu li dan kellu impatt pożittiv fil-waqt li 13% qalu li kellu impatt negattiv. Iċ-ċifri juru li meta mqabbla mar-riżultati tal-2024 is-suq domestiku ma tantx inbidel. Dwar id-dħul li kellhom fix-xhur tas-sajf, dawk li pparteċipaw fissruh bħala wieħed b'saħħtu. 61.5% fissruh bħala tajjeb, 6.4% qalu li kien eċċellenti u minoranza żgħira isuh bħala ħażin. Dawk li rappurtaw żieda fid-dħul qalu li dan kien dovut għaż-żieda fil-prezzijiet kif ukoll fil-klijentela flimkien mal-investiment fl-istrateġiji tal-marketing. F'dan il-kuntest, 38% qalu li dan it-titjib issarraf servizzi offerti ġodda maħsuba biex itejbu l-kompetizzjoni fil-Gżira Awċija. Mitluba jelenkaw l-isfidi preżenti f'dan il-qasam turistiku, il-parteċipanti qalu li żieda fl-ispejjeż tal-operat flimkien man nuqqas ta' ħaddiema huma l-akbar diffikultajiet preżenti. Semmew ukoll il-burokrazija, l-skills pass kif ukoll iż-żieda fil-kompetizzjoni. Fl-istess waqt, 9% biss qalu li mhumiex jaffaċċjaw sfidi fl-operat tagħhom. Dwar it-turiżmu ta' kwalità, il-maġġoranza assoluta qalu li Għawdex mhux jattira turisti ta' kwalità. Bi 63% jemmnu li sa issa l-Gżira Awċija għandha mhix tipprovdi prodott turistiku ta' kwalità għolja.